Aktar minn 5,000 persuna diġà għamlu użu mis-servizzi offruti fiċ-ċentru tas-saħħa ta' Birkirkara minn kemm ilu li ġie rinnovat u reġa' beda jilqa' l-pazjenti x-xahar li għadda. One News żar dan iċ-ċentru li ma li tirfes fih mill-ewwel tintlaqa' f'ambjent modern, imdawwal u spazzjuż li b'dedikazzjoni tal-professjonisti li jaħdmu fih qed joffri l-aqwa ambjent u kura lill-pazjenti. Mill-ewwel stajna ninnotaw l-organizzazzjoni fiċ-ċentru li minn meta reġa' fetaħ il-bibien tiegħu beda joffri 21 servizz ta' kura primarja b'kollox. 6 minn dawn is-servizzi huma kompletament ġodda, filwaqt li oħrajn li diġà kienu jingħataw issaħħu b'investiment fi kmamar akbar u b'apparat aktar speċjalizzat, kif spjegalna it-tabib Glenn Garzija. Bħala servizzi ċentru saħħa ta' Birkirkara minn dejjem kien joffri servizz estensiv, imma issa żidna xi servizzi ġodda u anke upgradejna dawk li kellna. Pereżempju bħala servizzi ġodda għandna Well Baby Clinic li qabel ma kienx issir hawnhekk u għandna wkoll dik ngħidu l-GP Appointment Clinic fej inti tista' tiġi tara tabib b'appuntament flok tistenna wara n-nies. Bħala upgrades għamilna upgrade għal kollox tista' tgħid, imma pereżempju għamilna ophthalmic clinic ġdida b'equipment ġdid u modern. Għandna iktar kmamar għal GP biex jara li l-pazjenti tiegħu u anke attrezzati b'dak li ngħidu negative pressure minħabba infectious diseases. It-tabib spjega kif dan ir-rinnovar li sar b'investiment ta' aktar minn €1,000,000 b'finanzjament mill-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali l-NDSF qed jissarraf f'ambjent aħjar mhux biss għall-pazjenti imma wkoll għat-tobba u l-professjonisti l-oħra biex jagħtu kura aqwa. Menta inti taħdem f'post modern tkun tista' tara l-pazjent b'mod aħjar għax ikollok iktar equipment, ikollok iktar spazju u dak l-ispazju jkun użat b'mod aħjar. It-tabib kompla jispjega kif bl-investimenti li qed isiru fil-kura primarja, b'mod partikolari f'dan iċ-ċentru li jżuruh aktar minn 200 persuna kuljum, tkompli tonqos il-pressjoni minn fuq l-isptar Mater Dei. Bħala servizz tagħna jinkludi dak ngħidu treatment room. Fit-treatment room naraw hawnhekk fil-fatt qegħdin fiha naraw pazjenti anke li jkollhom problemi li jridu jiġu eżaminati dak il-ħin. Jiġifieri daw pazjenti li setaw marru Mater Dei, però hawnhekk nistgħu narawhom ukoll. B'dak il-mod innaqsu il-load fuq l-emerġenza ta' Mater Dei li jkunu jistgħu jaraw pazjenti li għandhom bżonnhom iktar. Barra minn hekk aħna wkoll noffru servizz ta' telemedicine fejn pazjent jista' jċempel qabel jiġi hawnhekk jew anke jmur l-emerġenza u nkunu nistgħu nqabduh ma' tabib speċjalizzat biex ikun jista' jtih iktar advice li jkollu bżonn. Fil-fatt appella biex min ikollu dubju dwar minn fejn jista' jinqeda jagħmel użu mis-servizz ta' telemedicine billi jċempel fuq 21-222-444 jew inkella 21-231-231. Fuq dawn il-linji wieġeb dejjem tabib li jkun jista' jigwida lil pazjent f'liema ċentru jew sptar għandu jmur biex jinqeda li jkollu bżonn. B'hekk is-servizz ikun aktar effiċjenti kemm għall professjonisti li jkunu xogħol u speċjalment għall pazjent li jinqeda aktar malajr.